Tiftakru għal il-ġlorma ċantar? Eh? Dik li tat kull jom għal isem ta' post? Ej, ma diki, proset. Mela, kif wetkom il-lum, sa' nitkellem fuqa. U kif? Il-wardija ta' San Giorgio tal-Fawwara. Sar jisima Ġebel ċantar. Minar ma stennejta, sib truħi b'dil-ġenna tal-art li qatt ma kont rajt qabel, b'ġonna u għalli qisaqwija. Irdumijiet mibnija tul miljun ta' snin u fil-bogħod il-baħar li jdawwar il-gżiritna u il-gżira ta' filfla li qatt iridu niltaqgħu magħha. Mux tal-li għaw zewġ knejja z-żaru ħelwi mimli jinġrajja, imma wkoll din l-iskola. Atfal tal-bliewa tal-inħawi, meta t-trasport kien għadu biex daqstant komdu u s-sġiewi u ħaddigli inu jkunu l-bogħod, sewwa. Illum ċentru għall-edukazzjoni u t-tiftix dwar l-ambjent tal-Università ta' Malta. Unħossni nħaraq, għax minkejja t-tiftix u l-edukazzjoni u tal-im kollu. L-ambjent spiċċajna t-finnija taħt it-terra fien tal-bini u tal-reba. U minkejja l-coronavirus u rritna biċċar il-ħsara li konna edin qed nagħmlu u nibżali ma sellimna xejn. U għandna ġen biex inkomplu fejn konna ħallejna. Sissa hawnhekk ħelisa ħafif. U għadna nistgħu nitpaxxew dak li Malta kienet xi darba. Tieħu dak li tista' mill-blat miksi b'ftit ħamrija imsoqqija mill-ftit għajjun ta' il-maġiri li hawn fuq huwa msemmi għalihom. U blara ta' ġbin il-bedwi. U hawn titfaċċa l-ġrajja qadima ta' ġlorma ċantar. Għax barbuta mal-bidja, mal-ilma jew man-nuqqas tiegħu. U ma weda li waslet għal binik ta' knisja ta' sew ħelwa u mhux ta' soltu. Le, mhux dieta. Le, oħra, għalkemm di ħelwa wkoll, vera. Din il-knisja tal-Annunzjata illum f'idejn il-privat. Waħda mit-13 li hu mżejjem bihom ir-raħal tas-siġġiewi, għax huma s-siġġiewi jagħmel. Ma tajtu li Salv. Għax kien qed tajt knisja. Dawn mhux kappelli ngħidulhom mis-soltu. Iva, sinjuri, għandkom raġun. Imma suppost teknikament biex tkun kappella trid tkun tagħmel sim minn binja ikbar bħal pereżempju palazz jew kellha xi fortizza. Kapix? Eba min issa noqgħod niġġieled magħhom għal dażek da. Anzi ara, min issa il-quddiem se nibda nsejħilhom kappella. Tajjeb, ok. Il-kappella tal-Annunzjata. Tista ma jisbaħux. Mibnija fl-1619 minn Giovanni Paolo Cassar. U barra li jħelba minn barra, għanda titular tas-sew ta' kiesa, li najduwa. Għajla tistenna l-issi fost tant straman, għalmenu l-lu. Nishtiq nadilkom xaħġa oħra dwarha, imma bej li ma tistax tilħolħdejha. U bej li żmien qasir u bej li irid immur nintaqa ma ġlorma. Allura jkolli naqta fil-qasir sewwa. Imma promiss li fejn se noħodkom
żgur li sejbel laħkom bil-ġmiel mux tas-soltu. U najdu għa, ċlorba ċantar, iktar importanti mis-sor kassar. Għax għalija msemmija din in-naħa tal-irdumijiet ta' ħaddingli? Billi jidher, il-familja ċantar kienu ta' tajjeb u kellhom firxa kbira ta' osma f'dawn l-inħawi. Biss, qabel irrid nirrakkuntalkom ġrajja, jew aħjar leġġenda xejn sabiħa, marbuta ma' dawn l-inħawi u li tmur lura sa' żmien il-ħakma ħarbija. Skont ċertu Dun Franġisk Ċilja, l-Arab kienu qabdu qabda żew, imma waħda żew ta' jgħod naqra kwil. Ma tlett ġbejbiet insara minn hawnhekk, mill-fawwara. Ġinezja ta' 16 sena, Karubina ta' 13 u Awrelja ta' 25. Għax rituhom bil-fors jaqilbu miżilmin. Imma minn kejja li storturawhom bl-aħniena u ħalluhom bil-ġuħ għal xi 15-il ġurta ta' sħaħ. Baqgħu jżommu sot sakemm fl-aħħar l-Arab qataw qalbhom u qatluhom. Prosa tal-jom, kemm kienu jirraġunaw. Imma sinjuri, daqshekk x'mit il-qalb sewwa, biżejjed qed intajjeb bħalissa. U sa dattant, pass wara l-ieħor, wasanna saħdejn dik li ġejna niltaqgħu magħha llum. Għalhekk ġie Glorma ċantar miskina dija ilha li parpret, il-Knisja li kienet bniet biex tirringrazzja lill-Madonna tal-Karmnu talli kienet ħelsa lil-dawn l-inħawi minn nixfa qawwija li kienet ħakmithom minħabba ħajma nuqqas kbir ta' xita. Ejja Frida, ej, mxi, ejja mara l-Kappella, mxi. U għawni, nubli ma nistawx nitlu ġewwa minħabba l-imbirka coronavirus, imma li hemm tajjepu li dak li għandha speċjali l-aktar u fuq barra. Fejn it-tsuntir li qalu li daqt isiru t-tiswijiet għax qed jisfrontax milli jidher mibni fuq it-tabal, jinbidel f'gallarija li tagħti fuq qadira tal-ilma. U skont kif jgħidu, kien propju minħabba din l-qadira li nbniet il-Knisja. Il-Kappella. Illum mitfuna fis-siġar u l-ħaxix hawn din l-arkata mnejn tiżbokka nixxieqa tal-ilma
fejn stajt toqgħod tixxaħxa. Tiekol jew taħsel il-ħwejjeġ għall-frisk kif naraw din l-inċiżjoni antika. Sabiħa hu. Li kienet reġgħet bdiet tfawwar wara li Glorma għamlet il-weda lill-Madonna tal-Karmnu. Għalkemm skont il-patri Franġiskan Giorgio Aquilina, il-ġrajja vera hija Modior. Liġi l-orma kienet bniet dil-Knisja biex tfakkar lil-ħoha. Dottor Federico Ċantar, assessur tas-Sagra Inkwiżizzjoni li kien ġi assassinat mill-kavallier Carlo Aymed fl-1613. Meskin. Din l-arba tal-familja fuq il-faċċata hija xhieda ta' kemm ta' ċantar. Ma kienux ta' Kafka, ma kienux ċikku l-poplu, anzi kienu importanti u tal-flus. Kurzetaji li hemm ukoll dimnisla ma' din il-Knisja. Dota għal kull tfajla mir-raħal kull joma ċantar li tiżewweġ f'jum partikolari. Mela, din il-Knisja, Glorma, tnajt din il-Kappella, Glorma, f'data f'idejn il-Fratellanza tal-Madonna tal-Karita tal-Knisja ta' San Pawl Nawfragu il-Belt Valletta, Lis. Jiena jkolli ngħid li daw ta' ċantar kellhom kuntatti tajbin is-siti, huwa dottore u assessur tal-Inkwiżizzjoni u x'nabien. Mal-faċċata hawn ukoll kemm l-arma tal-Fratellanza tal-Karità. U kif ukoll kitba bil-Latin li tfisser dan kollu li għadni kemmat. Barra s-soltu non goda l-immunità ekklesjastika. Ta' min jgħid li kienet imbniet mill-ġdid fl-1669 barra xogħlijiet oħra li kienu saru, u sa qabel beda jisfronda t-tzuntir kien għadu jsir il-qudies u l-festa ġbin. Sabiħa, ux. Issa nittama li issa uom għala kem jistajkun, ux. Għalli terġa li sabiħa kif kiena. Lutrek, frigda, ija, kam.